Gloria, gloria lilek Ġesu. Halleluja, halleluja, halleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ u għalikala oħra spirituali mill-pulptu ta' River of Love fejn daw kollu li intom t-segwu ek intom qatt ma ġejtu River of Love, pero segwu ġimgħa wara ġimgħa, nħeġġiġkom. F'aħħar mill-aħħar ejja waqtaw il-kurzita u ejja warawna. Alleluja. Il-poplu ta' River of Love huwa ħafna nisbaħ meta tintaqa' miegħu personalment milli toqgħod tara fuq television jew fuq YouTube. Amen. Alleluja. U apparti minn hekk, meta intom taraw fuq YouTube jew Facebook biss, grazzi mulej ta' dawn l-opportunitajiet u ta' dawn il-faċilitajiet, però x'jiġri wara u x'jiġri qabel, inti m'intix tibbenefika minnu. Sewwa, għalhekk inħeġġilkom dak kollha li tissegwu ejjew u xxirku u ejjew esperjenzaw il-preżenza d'Alla magħna. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Mister Addis, nirringrazzjak ta' dan il-privileġġ li nista' nisma' fil-kumdità il-kelma qaddisa tiegħek. Illum nitolbok minn qalbi mulej kellimni. Ħalli l-kelma tiegħek tinvidli qalbi. Mulej għamel il-kelma tiegħek tqajjimni biex jien inqum għas-sejħa li inti għandek għalija mulej Ġesu. Min qalbi nitolbok Ġesu, la tħallini qatt nibqa' l-istess, imma biddilni, trasformani biex dejjem insir nixbaħ lilek mulej. U lilek dak kollu li jseħħu jsir f'ħajti, inġib glorja f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi Ktieb ta' Luqa, kapitlu 5. Kemm minnkom ġieli smajtu il-kelma team? Ġieli smajtu għal-kelma team? Kelma team? Il-kelma team ja bl-Ingliż għandha acronym. Acronym tfisser li għal kull ittra fiha sinifikat. Il-kelma team tista' tagħmilha tfisser hekk ara. Together each achieves more. Bl-Ingliż. Flimkien kull wieħed jakkusta iktar. Ġieli smajtu għadi? Kamma minnkom qatt ma smajtu għadi. Qatt ma smajtu. Kulħadd jgħidha warajja. Team, together, each, ġifieri kull individwu, achieves, jakkusta, jew jilħaq, iktar. Ġifieri fi grupp, f'kunċett ta' team, kull individwu igawdi iktar milli jekk jaħdem waħdu. Is-saltna tal-Alla hija team. Isimgħuni, jiena nħobb narhom ħafna il-films ta' superheroes. Għaw ċertu films illum il-ġurnata speċjalment dawn l-aħħar sentej tlieta ġew naqra saru naqra perversi. Imma nħobb nara bħal films bħal Captain America, Superman, Spider-Man, Hulk, jinnaf Wonder Woman. Insomma, daw l-affarijiet. Għandhom stejjer żbieħ. Hemm suġġett interessanti warahom daw. Imma ħanejdu hekk, hemm suġġett hemm moralità warahom u jogħġbuni. U dawn ma jkunu 1 in a million jew in a billion. Però fil-ġisem ta' Kristu ma jeżistux dawk. There is no Wonder Woman, although there are many wandering Christians, unfortunately. Imma there is no Superman in the body of Christ. Only Jesus is the super one. Amen. Fil-ġisem ta' Kristu m'hemm l-ebda Superman. Kull pastor, kull apostlu, kull disċiplu ma jistax jopera waħdu u qatt mill-bidu tal-konverżjoni tiegħek sakemm Alla jsejħlek biex tkun il-ġenna miegħu, qatt min tibsejjaħ biex topera waħdek. Amen. Infatti, jekk b'xi mod topera waħdek bħala Kristjan, m'intix topera sew u titissaqsi lek innifsek sew b'senċerità onesta quddiem il-mulej. Jiena qiegħed sew mal-mulej. Jiena qiegħed sew fil-ġisem ta' Kristu. Għaliex jiena u inti nissejħu organi parti minn ġisem. Nissejħu l-ġisem ta' Kristu b'mod globali, b'mod individwali nissejħu l-ġisem ta' Kristu. U skont l-ewwel Korintin kapitlu 12 Pawlu jiftaħ fuq għadi li kull wieħed minna huwa organu fil-ġisem ta' Kristu u kull wieħed huwa importanti u bżonjus.
U sfortuna hija li mhux l-ewwel darba li ntaqa' bosta Kristjani li l-attitudni tagħhom qishom Alla m'għandu bżonni jiena mhux għax Alla jiġifieri għandu bżonnok ħanidu hekk. Imma Alla għażel l-Alla li jista' kollox għażel li dak li jrid jagħmel fuq din l-art ma jagħmlux waħdu imma jrid jixtieq juża kull wieħed minnkom. Jiġifieri fil-ġisem ta' Kristu m'hemm ħadd li huwa moħħli, m'hemm ħadd żejjed, kull wieħed minna għandek ir-rwol. Ħantikom eżempju oħra. Kull binja, kemm minnkom intom meta tidħlu f'dil binja u tgħidu kemm importanti dil-ġebla. Kemm importanti dal-feles. Kemm importanti dal-kantun. Imna, ġili taħsbu hekk intom? Neħħieħ tkun taf kemm importanti. Tifhmu? Jiġifieri kull bniedem, kull Kristjan, kull min huwa parti membru fil-ġisem ta' Kristu, inti għandek ir-rwol. U ħanejdilkom il-biċċa xu. Jekk kulħadd din kieku God's dream come true. Mhux Gordon's dream. God's dream come true. Li kieku kulħadd jagħmel semu. Kieku dak li River of Love sissamre f'dawn l-aħħar 20 sena huwa ċuċċata dej dak li Alla jixtieq jagħmel fil-kumplament tas-snin sakemm għadna fuq din l-art. Jitatta dak li Alla vera jixtieq jagħmel li kieku l-membri kollha, dawk kollha li huma parti minn din ix-xirka pereżempju. Ma jiena nitkellem għal ġisem Kristu kollu, imma nitkellem jiena bħala raj fuq din il-merħla. Li hu kull wieħed minnkom, kull min hu parti minn din il-merħla li huma numru sostanzjali nagħtu glorja lil Alla. U ħafna għaddew minn hawn. U li xi wħud minnhom qegħdin knejjes oħrajn, xi wħud minnhom qegħdin fuori ordine, xi wħud minnhom qegħdin fid-dinja. Ma li kieku kollha vera jifhmu li mhux tal-li biss int importanti, tal-li s-sejħa tiegħek mhux li tkun apostlu ta' jew tkun pastor, jew evangelist, jew teacher, jew profeta, li tkun membru fil-ġisem ta' Kristu. Li kieku tifhem din kemm hi vera importanti, li kull membru irid jagħti rendikont lill-Alla. Tax fej poġġik kemm vera inti kontribwixxejt tal-binja mhux il-ġebel biss għalkemm għandna bżonn il-binja tal-ġebel, imma kemm ikkontribwixxejt inti għall-binja tal-ġisem ta' Kristu. Imsieken dawk li jikkontribwixxu għat-tifrik tal-ġisem ta' Kristu. Imsieken ħafna. Imsieken ħafna. Il-mulej jtihom il-grazzja u xekad minnhom qed jaraw jtihom il-grazzja u jitfa' fuqek bimħabba ngħidlek il-biża' t'Alla biex inti tifhem li kull wieħed minna fil-ġisem ta' Kristu inkluż jien ħanatu rendikont lill-Alla. Aħna għandna l-kunċett avolja aħna Kristjani, ħafna minna għadhom bil-mentalità għalkemm imwielda minn ġdid, għadhom bil-mentalità jien ħammur il-Knisja. Int il-Knisja. U l-Knisja tinġabar f'post partikolari biex iwettqu l-missjoni li Alla għandu għall-Knisja lokali u għall-Knisja globali. Issa, ħankun teoloġiku hawnhekk. Kull membru fil-ġisem ta' Kristu, jekk qalbhom hija ġenwina għal mulej, huma salvati u huma parti minn ġisem ta' Kristu globali. Però mhux kull grupp huwa Knisja. Meta Ġesu indirizza s-seba' knejjes fl-Apokalissi, dejjem indirizza l-pastor, mhux qatt jindirizzhom wieħed kollha kemm huma. Biex min ma jemminx f'dan il-kunċett, you are in spiritual, serious, doctrinal error. You may love Jesus more than me. Qabli inti tħobb il-Ġesu aktar minni. Imma f'dan il-punt, you are in error. Ma mhux fuq dak nitkellem. Allura kulħadd
U qed ngħid għalhekk mhux għal xi ċertu nies partikolari ta' kemm inni nagħmel xogħol pastorali 20 sena u kemm inni Kristjan 30 sena nara bosta Kristjani li jgħidu jkunu Kristjani u għata ngħidilkom insejqhom fejn qed tixxierek jiena tgħidlix immur il-Knisja, tgħidlix noqgħod niġi l-fellowship, toqgħodx tagħmilix obbligi ħili torbotnix. U tattenta x'hekk ma ntrabatx int waħdek. Meta tintrabat inti mhux mal-pastor tintrabat għalkemm il-pastor ħajbirkek u inti titbirek il-pastor, qed tintrabat ma' Kristu. U jekk m'għandekx rabta ma' Kristu m'inti salva xejn. Għax rabta tfisser jien għandi patt. Għandi patt. Imma dik hija dottrina importanti u healthy u li ħafna Kristjani għandhom bżonn jitalmuha, imma qed nitkellem illum fuq l-importanza li kull membru jagħti semu biex iktar flimkien il-kol kemm aħna nakkwistaw iktar għal mulej. Do you understand? Iktar ma nkunu jiena nemmen il-Alla għandu opra u jopra f'kull moviment differenti. Għaliex nemmen li hemm xmara waħda li ħirġa minn fuq it-tron, minn taħt it-tron talla, u titkellem fuq fil-ktib ta' Eżekjel, ma f'din ix-xmara hemm ħafna vini. Xejdulhom dawk? Xejdulhom? Tributaries, dak x'taħbad dik. Ħawwadni ħanifmek. Polipedia, xi tfisser di? Daw il-vejn żejdulhom, tifhmun il-vini, imma xmara waħda. Issa jiena ħan inkludi il-dawk kollu ma ġenwina ta' Kristu ma parti minn vera din xmara. Aħna nsertajn dan nisimgħu jisimna xmara ta' mħabba. U jalla dejjem hekk inkunu, hekk imsajħa din tkun xmara ta' mħabba l kulħadd mhux għall biss għal kull minnu vera huwa ta' Kristu. Sewwa, imma qed ngħidilkom dal-kliem għaliex fl-esperjenza tiegħi ħafna meta jkunu skoprew il-Kristu, waħda mill-iktar xewqat bażiċi u li kważi kull Kristjan ġdid jgħid taf x'inhi kemm nixtieq li kieku aħna l-Kristjani kollha ninaqdu, kemm hawn minnkom ġilettu għadi. Praise God. Ħanidek fil-ġenna ħankunu il-koll fl-imkien. Sewwa. Imma bħalma tafu hemm challenges kbar biex dak il-kunċett iseħħ. U dak mhux Malta biss dak mad-dinja kollha tul iż-żminijiet, tul 2000 sena Kristjaneżmu. Sewwa, imma xorta waħda rridu nħobbu xulxin, volja mhux bil-fors dejjem naqblu fuq kollox. Issa, jiena mhux ħadħol f'affarijiet oħrajn, imma il-kunċett huwa din li nixtieqkom li taqbdu dan il-frażi u dan il-ħsieb qabdu sew. Nemmen konvinzjoni soda li waħda mir-raġunijiet li ħafna Kristjani, knejjes, movimenti tal-Ispiritu Santu li Alla jopera mill-knejjes, għadna ma rajniex dak li naraw fit-Testament Ġdid, speċjalment fl-Atti tal-Apostli, għaliex għalkemm hemm struttura u hemm ġerarkija anke fl-Testament Ġdid, imma ħafna jinsew dik l-intimità, dik l-importanti li inti diġà titaxxa u tiġà kuntent li inti il-fatt li inti diġà eben u bint Alla tiġà iktar milli biżejjed għalik. U once li ninsew dak li huwa l-aktar huwa importanti u li taxxaq l-iktar Alla bih,